Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Toyota Rona. At Continental Cars. For the love of food, golden drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Sweat where it matters. Stay fresh where it counts. Persby Guard. Reach Point. Life flows on. Discover a world of goodness at Good Earth. Fil-Malta u fil-Isqallija. F'Knockabout Siċilja tal-lum ser waslilkom ideat biex intom tqattaw vakanza viċin in-natura, kemm fil-ħodu kif ukoll bil-lejl. Illum ser naqsam magħkom possibiltajiet differenti li toffrilek Sqallija għal camping u b'avventura bħal din ma setax ma jonqosx li jkolli miegħi lill-ikbar ħabib tiegħi, Milo. Tlaqna minn Pozzallo u ser insuq lejn Ispica Belt fil-provinċja ta' Ragusa, Sqallija. Se nsuq lejn il-kosta sabiħa ta' Xlokka, fejn ser insib sit li joffri esperjenza tranquilla u immersiva fin-natura, flimkien mal-kumditajiet kollha li kollok bżonn. U f'20 minuta ser nasal f'żona għal camping b'differenza. Glamping fi Sqallija joffri taħlita bej kumdità u natura u jirnexxilek tara l-pajsaġġ sabiħ ta' din il-gżira. Fil-fatt dawn il-campsites ħafna drabi ssibhom allestiti b'tined bi stil jew inkella kabini li joffru kumdità assoluta u lussu. Is-sit tal-glamping huwa ddisinjat biex joffri bilanċ perfett ta' kumdità u natura. Il-mistiedna jistgħu jgawdu minn firxa ta' kumditajiet. Hawnhekk, kull akkomodazzjoni għandha żona privata tagħha, ġnien żgħir li jipprovdi spazju paċifiku u tranquill. Jekk hemm il-darba tippjana vakanza bi stil ta' camping jew glamping, ma jistax jonqos li l-kelb tiegħek jakkumpanjak. U jiġi żgurat li l-pet tiegħek jiġi trattat daqs l-aqwa mistieden, l-iktar mistieden stmat. Hekk irid Milo, Dan ifisser li int tista' tgawdi l-vakanza tiegħek mingħajr ma tinkwieta dwar restrizzjonijiet għal pett tiegħek jew li trid issib pet sitter u tħalli l-kelb warajk id-dar. Il-ġnien privat huwa żona sikura fejn il-kelb tiegħek jista' jgawdi u jilab għall-arja friska. Kif tistgħu taraw Milo qiegħed fis-seba' sema. Jekk hemm il-darba tażel li tagħmel esperjenza ta' camping jew glamping hawnhekk fi Sqallija, l-opportunitajiet għal mixjiet u passiġġata huma infiniti. Issib ħafna trejqiet imħaddra fejn inti tista' tqatta' l-ħin tiegħek. Fi Sqallija ssib diversi trails fin-natura, mixjiet paċifiċi u xeniċi. Dawn it-trails huma perfetti biex tgawdi l-flora u l-fawna differenti ta' Sqallija, bil-kelb tiegħek ma' ġembek. Tista' timxi minn ġo eliqi bi fjuri selvaġġi, modijiet taħt id-del tas-siġar jew tul nixxijat żgħar. Fiż-żona fejn ġejna glamping jien u Milo issib spjaġġa di Granelli. Il-bajja ta' Granelli hija magħrufa għar-ramel debi fin tagħha. Il-bajja hija inqas kummerċjalizzata meta mqabbla ma' xi bajjiet Siċiljani oħra u allura toffri ambjent aktar tranquill u naturali. Il-bajja għandha ilmijiet ċari u baxxi li huma ideali għall-awm u attivitajiet oħra fl-ilma fosthom kite u windsurfing. Il-bajja toffri spazji miftuħa, ideali għal Milo biex jiġri liberament waqt li jien ingawdi l-veduti panoramiċi. L-ilmijiet ċari u baxxi huma tajbin ukoll għall-klieb li jħobbu jilagħbu fl-ilma, bħal Milo. Meta timxi tul din il-bajja, int ser tesperjenza isbuħija kostali u tiskopri irkejjen sbieħ li ssib biss matul ix-xatt. Il-mixjiet u trails li hawn fil-madwar huma mill-isbaħ, speċjalment fiż-żona ta' spjaġġa di Granelli. Kemm jekk tażel li timxi tul il-kampanja jew inkella fuq ir-ramel viċin il-baħar, l-esperjenza tiegħek tkun vera viċin in-natura. Mod mill-isbaħ kif tassorbi il-veru sbuħija naturali ta' Sqallija.
Vakanza fit-tinet jew kabini tal-injam hija spirata mill-Ewropa ta' fuq u l-Amerika li ġib magħha sostenibilità ambjentali profonda. Tibda mill-amara sostenibbli fejn ma jintuża l-ebda plastik, iżda injam jew materjali riċiklati li huma kollha biodegradabbli, b'dettalji ta' disin sottili li jamalga perfettament man-natura. It-tinet iddisinjati blussu, jinkludu kmamar tal-banju u kċina, sodod kbar u spazjużi. Glamping huwa kuntatt dirett b'rispett man-natura, kollox immirat għall-esperjenza unika u mimlija faxxinu. Wara li tkun garajt il-ballu ma nafx kemm il-darba bit-tama li Milo tispiċċallu l-battri ma jkun jonqos xejn ħlief li tpoġġi bil-qiegħda u tirrilassa ftit biex iġġib l-enerġija lura, tosserva l-panorama u tgawdi aperitiv. Kif tirfes fuq dan it-tarazzi mill-ewwel tilmaħ dawn il-bankijiet li donhom jibdew jgħidu ismek biex tiġi bil-qiegħda fuqhom u tirrilassa. F'dan l-ambjent sabiħ kelli l-opportunità li nduq tomiet awtentiċi sqallin li jitkabru direttament fl-eliqi privati tas-sidien. Tomiet li jmorru perfettament mal-atmosfera. Il-favorit tiegħi iż-żejt taż-żebbuġa, però tajjeb li ngħidu li ma naqasx il-ġobon u ħobs frisk. Dawn spiss ikunu akkumpanjati minn żebbuġ u ta' dam imqaddet. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura hemm xi ħaġa oħra tistennini biex żgur inkompli nirrilassa. Eqgħu hemmhekk. Knockabout jirringrazzja lil Għandi appella likom is-segwaċi ta' Knockabout Sicilia fl-imkien Mare del Mar. Irrid nisma' minn għandkom min fl-opinjoni tagħkom jaf jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Idħol fil-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi fl-imkien Mare del Mar u kummentali b'isem u kunjom il-ħabib jew familjari tiegħek li kapaċi jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Qed nistenna minn għandkom. Immaġina tkun f'kuntatt komplut man-natura, il-bogħod mill-ħsejjes tal-belt, tisma' biss hawnhekk l-għasafar u l-weraq jiċċaqlaq. Jiena ħtaft l-opportunità u biex żgur nirrilassa, issa ħanagħmel masaġġ. Milo qiegħed kwiet rieqed jieħu l-mistrieħ tiegħu u hekk it-tnejn li aħna nkunu qegħdin ingawdu. Camping fis-Saqallija huwa mod mill-isbaħ u mill-iktar popolari kif tista' tesperjenza is-sbuħija ta' din il-gżira fil-waqt li tkun f'kuntatt dirett man-natura. Però jekk hemm il-darba tagħżel li tagħmel esperjenza ta' glamping jew camping importanti li inti tkun konxju tar-regolamenti u l-liġijiet sabiex dejjem ikollok esperjenza legali u sigura. Biex żgur din l-esperjenza ma tkunx monotona, jien iddeċidejt li nqanqal naqra l-ispirtu kreattiv tiegħi.
Bl-ewwel sensiela ta' Knockabout Sicilia aspirajna lil koppja żagħżugħa Nicolette u Giuliano biex jagħmlu avventura fi Sqallija ta' 3 ġimgħat. L-inspirazzjoni tagħna li mmorru Sqallija kienet hija li Sqallija da vera viċin tagħna u ħassejna li hemmhekk kien l-isbaħ post li nibdew. Il-ħaġa li tqum filgħodu u tara daw il-veduti mill-isbaħ u l-bot mill-ġenna jidlu jiena u l-bot mill-kostruzzjoni hija xi ħaġa li vera nħobb, li vera anzi nemmen li hija tasaħħa l-bniedem. Glamping fi Sqallija joffri taħlita bejn kumdità u natura u jirnexxilek tara l-pajsaġġ sabiħ ta' din il-gżira. Fil-fatt dawn il-campsites ħafna drabi ssibhom allestiti b'tined bi stil jew inkella kabini li joffru kumdità assoluta u lussu. Jiena ħtaft l-opportunità u biex żgur nirrilassa issa ħanamel massaġġ. Milo qiegħed kwiet rieqed jieħu l-mistrieħ tiegħu u hekk it-tnejn li aħna nkunu qegħdin ingawdu. Fi Sqallija ssib diversi trails fin-natura, mixjiet paċifiċi u xeniċi. Fiż-żona fejn ġejna glamping jien u Milo issib spjaġġa di Granelli. Il-bajja ta' Granelli hija magħrufa għar-ramel debi fin tagħha. Il-bajja hija inqas kummerċjalizzata meta mqabbla ma' xi bajjiet Siċiljani oħra u allura toffri ambjent aktar tranquill u naturali. Camping fi Sqallija huwa mod mill-isbaħ u mill-iktar popolari kif tista' tesperjenza iżbuħija ta' din il-gżira fil-waqt li tkun f'kuntatt dirett man-natura. Però jekk hemm il-darba tagħżel li tagħmel esperjenza ta' glamping jew camping importanti li inti tkun konxju tar-regolamenti u l-liġijiet sabiex dejjem ikollok esperjenza legali u sigura. Fi Sqallija camping huwa ġeneralment permess f'postijiet ta' kampeġġ uffiċjali magħżula. Uħud minn dawn il-postijiet ta' kampeġġ ikunu mamra b'faċilitajiet iġeniċi u showers. Dawn iż-żoni ikunu konformi mar-regoli tas-sigurtà u l-protezzjoni ambjentali kollha. Il-kampeġġ barra siti uffiċjali u regolamentati fi Sqallija ġeneralment mhuwiex permess. F'ħafna żoni huwa legali li tarma tinet fuq bajjiet f'riservi naturali jew proprjetà privata mingħajr permess. Lura l-esperjenza tiegħi ta' Milo fi Sqallija glamping biex żgur din l-esperjenza ma tkunx monotona, jien iddeċidejt li nqanqal naqra l-ispirtu kreattiv tiegħi. Fuq it-terrazza panoramika kelli l-opportunità li niltaqa' mal-artista Santina. Qasmet miegħi għarfien dwar stil ta' arti u teknika li toriġina mill-Asja bl-isem ta' Boro Boro. Din hija forma ta' arti antika li tiffoka fuq l-użu kreattiv ta' drappijiet u materjali riċiklati. Aktar minn sempliċi teknika tal-ħjata, Boro Boro hija filosofija li tħadden l-imperfezzjoni u tiċċelebra żbuħija tat-tessuti. Din il-prattika tista' titqis opportunità biex wieħed jesplora il-kreattività personali tiegħu f'ambjent naturali.
Bl-ewwel sensiela ta' Knockabout Sicilia aspirajna lil koppja żagħżugħa Nicolette u Giuliano biex jagħmlu avventura fi Sqallija ta' 3 ġimgħat. Tul dawn it-3 ġimgħat fi Sqallija bil-camper van tagħhom, Nicolette u Giuliano saqu tul il-kosta ta' Sqallija. Però qegħdin jippjanaw xi avventura għal futur din il-koppja żagħżugħa. Il-vjaġġ u trasformazzjoni tal-van ta' Nicolette u Giuliano beda bħolma sempliċi. Aktar ħin flimkien, aktar avventura u inqas inkwiet. Il-ħsieb li jibdlu van antif camper twilet f'mumenti diffiċli. Imma malajr sar il-bidu ta' kapitlu ġdid mimli tama. It-trasformazzjoni damet 3 snin u ma kienet faċli xejn. Covid u Brexit ħarbtulhom il-provesti u kundannawhom jerġgħu jippjanaw u jibdew mill-ġdid aktar minn darba. Iżda minkejja kull sfida ma qatawx qalbhom u komplew mixin il-qoddim. Momenti emozjonanti ma naqsux tul it-trasformazzjoni tal-van. Giuliano u Nicolette qasmu magħna l-iktar mument speċjali. Waħda mill-affarijiet emozjonali li tajna waqt li konna qed nagħmlu l-van kienet li sibna karti kommemorattiva ġol ventijiet ta' dan il-van. U fuqha kien hemm isem ta' kelb li kien tas-sit li kien taqbel il-van. U din żammija bħala tifkira, ġifieri being li aħna ħobbu l-annimali, ħobbu li speċjalment dan l-isem li kien hemm fuq il-kid Bobo u semmejna l-vanna lih. L-ispirazzjoni tagħna li mmorru Sqallija kienet hija li Sqallija da vera viċin tagħna, minn dejjem ħassejna li għandna konnessjoni ma' Sqallija peress li Giuliano nofsu Sqalli u apparti minn hekk peress li Sqallija hija viċin, kienet xi ħaġa faċli għalina bħala l-ewwel trial run tal-van. Minn dejjem kienet ix-xewqa tagħna li ikollna xi ħaġa flimkien. Għall-bidu konna ngħidu tgħid nagħmlu garax, nikru garax, peress li jiena mill-mellieħa. U ma marsax lok minn dejjem kienet vera diffiċli niltaqgħu midpoint. Dak iż-żmien kont għaddem għażżoq jisna dejjem sibnija vera diffiċli. U darba spontanjament edna, okej, nagħmlu camper. Għall-bidu kienet xi ħaġa kbira u drastika bdejna ngħidu ma tgħid nagħmluha, tgħid le. U dak iż-żminijiet kien hemm ħafna nies barra minn Malta kienu qed jagħmluha, jiena kont qed infittex fuq il-midja soċjali, nara ħafna koppji jagħmlu l-istess ħaġa u inspiratna bil-kbir. U aħna minn dejjem konna nħobbu s-safar. Pereżempju konna nħobbu morru nsifru, mbagħad tmur ġo hotel, u mbagħad terġa' ssuq ħafna, terġa' tmur ġo hotel ieħor, imma qatt ma qisna ma konna kuntenti assaġġ biha dis-sitwazzjoni, dejjem ġo raħal dejjem u aħna minn dejjem ħobbu n-natura. U simna li opportunità tajba li nibnu kamper u morru fejn irridu bażikament ilqumu fl-isbaħ veduti li tista' tixtieq. Moment li għatalna ftit qalbna kienet li l-ewwel darba li konna sejrin il-Sqallija kien hemm il-wildfires u konna jisnat nibżgħu bdejna ngħidu l-ewwel darba li ħammorru f'dak il-periklu. Tipo nkunu għaddej minn ġo highway jew xi ħaġa tipo jkun hemm in-nirien x'ħan nagħmlu. U ridna li l-ewwel darba li mmorru Sqallija ma kienx ħatkun ideali għax konna ħanibżgħu u kien hemm dik it-tip ta' ansjetà żejda. U mbagħad iddeċidejna li mmorru s-sena ta' wara. Ir-rotta tagħna bdiet minn Pozzallo u ġbidna lejn il-Vant u f'xahar u nofs irnexxielna nduru mal-kosta kollha sabiħa ta' Sqallija. Żewġ memorji li għandna li huma vera memorabbli kienu li meta konna dintilajn letna u l-van, in-natura tal-van tagħna huwa van antik. Allura il-magna tagħna ma tantx daqshekk b'saħħitha. Waqt li konna dintilajn it-tela beda jieqaf, ovvjament jien ippanikjajt. U jibqana iktar kalmi ma jien ippanikjajt. Beda jieqaf, sibna lajnuna ma tlisqallin, fortunatament, u ftit tlajna. Għax inti qed li konna relax. Jiena dak il-ħin demmi baqba ġo fija kien, ovvjament dak il-ħin prova nżomm kalm biex nipprova nagħmel xi ħaġa memorabbli mill-isbaħ. Iżda mbagħad sarfet għal xi ħaġa vera worth it għaliex kif tlajna fuq kienet waħda mill-isbaħ fażijiet ta' safra tagħna. Il-ħaġa li tqum filgħodu
u tara daw il-veduti mill-isbaħ u l-bot mill-ġenn ngħidlu jiena u l-bot mill-kostruzzjoni hija xi ħaġa li vera nħobb li vera anzi nemmen li hija tasaħħa l-bniedem. Knockabout jirringrazzja lil Għalik li qed tara Knockabout Sicilia għandi appell flimkien ma' Perspigard. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Perspigard u ikkummenta li b'dik il-kelma li qed nistenna minn għandek. Il-ħiel ħassibu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv. Dak il-kumment u dik il-kelma li tħallili tista' toħorġok rebbieħ grazzi għal Perspigard. L-avventura ta' glamping tiegħi u ta' Milo waslet fit-tmiema, però nassigurakom jien li din mhux ser tkun l-aħħar esperjenza ta' dan it-tip għalina. Ejduli intom xi trid iktar milli tqatta' ftit ġranet daqshekk viċin in-natura, tirrilassa u fil-kumdità. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Saħħa, ejdilhom ciao. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal This is the new Saeter Rona at Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Sweat where it matters. Stay fresh where it counts. Perspigard. Bridgepoint. Life flows on. Discover a world of goodness at Good Earth.